Huma 12 il-każi ġodda tal-COVID-19 irreġistrati fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna. Bil-każi attivi issa jitilgħu għal 68 hekk kif ma fiequ ebda persuni. L-aħħar darba li pajjiżna rreġistra aktar minn 10 każi kien fit-2 ta' Ġunju li għadda, meta kellna 10 każi ġodda. Hekk kif pajjiżna daħal fis-70 ġimgħa minn mindu bdiet din il-pandemija f'pajjiżna, f'jumejn biss diġà ġew irreġistrati 19 il-każ ġdid. Fortunatament bejn is-Sibt u l-Ħadd ma ġiet irreġistrata ebda fatalità kawżata dan il-virus. Il-total ta' każi pożittivi minn Marzu tal-2020 issa jlaħħaq 30,652 b'dawk imfejqa jibqgħu 30,164. Sas-Sibt kienu 682,731 dawk li tlaqmu bl-ewwel doża, b'362,262 huma mlaqma biż-żewġ dożi. Intant Net News qed ikompli jirċievi aktar ilmenti dwar il-kjuwijiet ma jispiċċaw qatt li qed ikun hemm fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Diversi persuni urew it-tħassib tagħhom dwar dan kollu hekk kif minħabba l-ammont ta' nies li kien hemm xi drabi ma setax tinżamm distanza soċjali fost tħassib li kien hemm persuni li ma kinux libsin maskri. Mill-ewwel ta' Lulju persuni li huma mlaqmin jistgħu joħorġu barra mingħajr maskra sakemm ma jkunux fi gruppi ta' aktar minn 2 persuni. Mit-tnejn l-avvenimenti tal-massa jistgħu jerġgħu jibdew isiru sakemm tkun applikata r-regola ta' mitruħ kull babil u tinżamm distanza soċjali adegwata. Kull min se jattendi dawn l-attivitajiet irid ikun imlaqqam b'mod sħiħ fil-waqt li jippreżenta ċ-ċertifikat tal-vaċċin meta jibbukkja minn qabel hekk kif wieħed ma jistax jixtri il-biljetti mal-bib.